It-titjib fil-kundizzjonijiet se jaffettwa lil ħaddiema kollha tas Segretarjat għall-Edukazzjoni Kattolika u dawk fl-iskejjel tal-Knisja madwar Malta u Għawdex. Waqt l-iffirmar tal-ftehim kollettiv li sar fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Florjana ġie assigurat li fost it-titjib il-ħaddiema se jkollhom dawn il-benefiċċji: pakkett finanzjarju mtejjeb bi skali riveduti tas-salarju, allowances u riżorsi għax-xogħol, kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar u strutturi u opportunitajiet fuq il-post tax-xogħol. Ħafna mill-punti li ġew iffirmati ġew adottati mill-ftehim settorjali ġie ffirmat bejn l-MUT u l-Gvern f'Diċembru li għadda. Father Charles Mallija mis-Segretarjat għall-Edukazzjoni Kattolika għal il-ftehim intlaħaq fil-ħin bi preparazzjoni għas-sena skolastika li jmiss. Ġie spjegat li l-ftehim jinkludi parametri li jirregolaw il-prattiċi mħadna fl-iskejjel tal-Knisja pa' rikonoxximent tas servizz regolari, eżamijiet u prattiċi oħra dwar l-assessjar li jsiru f'diversi skejjel. Minnaħa tiegħu il-President tal-MUT Marco Bonnici għalli għal dawn l-aħħar 30 sena l-awtoritajiet tal-Knisja u l-MUT kellhom ir-rwol ċentrali fit-tqassim tal-gradi edukattivi b'mod speċjali fir-rikonoxximent tal-rwol l-edukaturi għandhom fl-iskejjel tal-Knisja u biex dawn ikunu fuq l-istess livell ta' dawk tal-Istat. Jett ħares dej titjib fis-servizz offrut lill-studenti. Is-settur tal-Knisja huwa settur kbir u wara s-settur tal-Istat bħala kobor, ovvjament huwa importanti ħafna jkollhom ftehim kollettiv huma wkoll. Bħalma l-għalliema u l-edukaturi kollha kellhom fis-skejjel tal-Istat kellhom ftehim ftit ta' xhur ilu, issa għandna ftehim is-sidġilat ukoll mal-Knisja. Ingħat ukoll li għalkemm l-awtoritajiet tal-Knisja għadhom għaddejjin b'diskussjonijiet mal-Gvern dwar il-finanzjament tal-laptops għall-LSAs u kindergarten educators, il-ftehim kollettiv jagħtihom assigurazzjoni li se jerġefuh b'xejn għall-ewwel darba bħal kollegi tagħhom fi gradi oħra. Minnaħa tiegħu l-Arċisqof Charles J. Scicluna elenkalfat dwar l-importanza tal-għalliema, ftehim li hemm bżonn jitħaddem b'sens ta' rieda tajba u li permezz tiegħu jitħarsu kemm l-edukaturi u kif ukoll l-istudenti u l-edukazzjoni tagħhom.